Il-Gazzetta Kulħadd irrapportat li 3 xhur wara il-kwistjoni tal-Gażin Nazzjonalista waqt il-festa San Gaetano għadha qed toħloq disgwit intern. Dakinhar Bernard Grech ma ddaħħalx fil-Gażin, iżda kien hemm aggressjoni vjolenti fuq persuna li kienet qed tikkumpanjah u kellu jiġi operat. Wara jiem ma jlissinx kelma u perjodu itwal jevita il-mistoqsija tal-ġurnalisti, il-Partit Nazzjonalista kien ħares qarja xotta biex ħabbar li l-Gażin kien ingħalaq temporanjament. Il-Kulħadd irrapportat li l-Viċi Kap Elix Periċi Kalaxxone irid jiftaħ mill-ġdid dan il-Gażin, iżda din id-deċiżjoni qajmet l-irwiefen fl-istamperija. Manuel Attart, il-barman li ma ħallix lil Grech jidħol fil-Gażin u galoppin ta' Mario De Marco u l-ex kap Adrian Delija. Il-pressjoni minn dawn il-fazzjonijiet waslet biex ittieħdet id-deċiżjoni li jerġa' jiftaħ il-Gażin. Fil-ġranet tal-budget l-attenzjoni fid-Dar Ċentrali daret fuq se jiġri mill-Gażin tal-Ħamrun għaliex persuni qrib ir-raġel li safa ferut qalu li mhuwiex aċċettabbli jinfetaħ. Il-kliem kien li jekk il-kap maċ għandu rispett lejn innifsu wara li ġie umiljat b'dak il-mod, għall-inqas għandu juri rispett lejn min biex jaqbeż għalih safa vittma u saħansitra operat. Waqt li hu kellu bżonn lajnuna, Bernard Grech telaq lem biex kompla jiddeverti man-nies waqt il-marċ u jieħu selfies wara qasam għan-naħa l-oħra tat-triq fejn daħal fil-Gażin tal-Banda San Giuseppe u qatt ixejjer lil folla mill-gallerija.